Kienet differita għal 25 ta' Novembru s-sentenza fil-kawża tas siġġijiet parlamentari li beda l-Partit Nazzjonalista u li issa trid tkun deċiża mill-Qorti Kostituzzjonali. Wara li fit-tmiem ismieħ tal-kawża, il-Qorti kienet stabbiliet li se tagħti s-sentenza fis-7 ta' Novembru fid-9 ta' tnejn filgħodu l-awla ewlenija tal-Qorti kienet mimlija nies. Uffiċjali miż-żewġ partiti ewlenin, l-avukati tal-istess partiti kif ukoll ġurnalisti kienu qed jistennew bil-ħerqa l-verdett tal-Qorti Kostituzzjonali magħmula mill-Prim Imħallef u żewġ imħallfin. Iżda ma kien hemm ebda deċiżjoni xi tkun irrapportata hekk kif il-Qorti infurmat li s-sentenza kienet differita għal ftit inqas minn 3 ġimgħat oħra. Kien f'Mejju li l-Qorti Ċivili sede kostituzzjonali ddeċidiet li l-Partit Nazzjonalista kellu jingħata żewġ siġġijiet oħra. Min din id-deċiżjoni appellaw kemm il-Gvern u l-Partit Laburista. Mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien attakka lil gvern li bl-appell tiegħu kien se jtawwal iż-żmien biex issir ġustizzja mal-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja li l-appell huwa dritt bażiku fi proċeduri ta' ġustizzja bħal dawn. Però eventwalment Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista bidlu fehmthom u huma wkoll daħlu dak li jsejjaħ appell inċidentali ara l-appell tal-Partit Laburista. Dan għaliex mhux jaqblu mal-mod kif il-qorti ddeċidiet dwar għawdex fit-tieni sentenza tagħha u għalhekk qed isostnu li d-deċiżjoni għandha tkun preċiżament bħal dik tal-ewwel sentenza, anke jekk iż-żewġ sentenzi taw żewġ siġġijiet iktar lill-Partit Nazzjonalista.